Wara li l-ġimgħa li għaddiet pajjiżna kien greylisted mill-FATF kawża tad-deċiżjonijiet żbaljati meħuda mill-Gvern Laburista, issa l-istess gvern ma jafx ser jagħmel biex joħroġna minn din il-lista l-griża. Dan ikkonfermaw it-tweġibiet li tawna l-Ministri tal-Gvern ta' Roberta Bela meta tnejn filgħodu ġew mistoqsija minn Net News dwar ser jagħmel il-Gvern sabiex Malta titneħħa minn din il-lista u terġa' tieħu r-reputazzjoni li kellha. Poplu Malti jaf illi l-aqwa paridejn biex imexxi l-ekonomija ta' pajjiżna huwa Gvern Laburista. L-aqwa paridejn u spiċċajna greylisted. Bla dubju illi maħniex f'pożizzjoni illi mmorru lura għal żmien gvernazzjonista illi fi żmienu konna taħt il-kodba tal-Kummissjoni Ewropea. X'wassal biex spiċċajna greylisted? Aħjar issaqsi ftit. Ma tafx? Lilek qed insaqsi. Skużani ma fimtekx tajjeb. X'wassal biex spiċċajna greylisted? Saqsi ftit li Roberta Mezzola u l-Bernard Grek. Lilek qed insaqsi, jiena bħala Ministru. Saqsi ftit lilhom jgħidulek. Inti Ministru ma tafx. Saqsi lilhom jgħidulek. Bonġu. X'wassal biex spiċċajna greylisted ma tafx? Kien hemm proċess li naħseb jura biss jekk kont qed issegwi l-aħbarijiet, ma naħsibx li ma kontx qed issegwi. Ma tafux se tagħmlu? Nafux se nagħmlu ta' jkunu qed ngħidulkom ta'. Però mhux se nagħmlu żgur, mhux se jkunu populisti. X'wassal biex spiċċajna greylisted? Ma tafux x'wassal biex spiċċajna greylisted u x'inhu l-pjan biex noħorġu minn din il-lista? Good morning. Ma tafx x'wassal? U għandkom pjan biex noħorġu mill-lista? Bonġu, bonġu. Il-pjan tal-kum biex se tiddiskutu Bonġu. Net News jinsab informat li din il-kwistjoni tal-greylisting ħolqot qasma fil-kabinet ta' Roberta Bela. Buħut mill-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jagħmlu pressjoni sabiex il-Prim Ministru verament juri li hu lider u mhux jibqa' jitmexxa mill-istess nies li kienu qrib Joseph Muscat u li dawn għalkemm mhux fid-der xorta waħda għadhom influenza kbira fuq Roberta Bela. Intant qabel il-laqgħa tal-kabinet staqsina wkoll lill-Ministri x'kienet ir-raġuni għalfejn il-Gvern kaxkar saqajh fejn jidħol il-pjan ta' rkupru ekonomiku, pjan li kien diskuss f'din il-laqa tal-kabinet. Għalfejn kaxkartu saqajkom dwar recovery plan għal-Covid? Qegħdin nagħmlu l-aħjar ħidma possibbli biex nużaw bl-aħjar mod dawn il-fondi u se nkunu qed inħabbru fil-mument opportun. Meta hu l-mument opportun? Se jkun qed jitħarbar dal-waqt. Fil-fatt lanqas il-Ministru tal-Finanzi Clyde Karwana ma tana data dwar meta eżatt ser ikun qed jiġi ppreżentat dan ir-recovery plan. Il-diskussjoniet kif qed ngħid intemmu għandi nifhem li fi l-jiem li ġejjin ħajkun resaq. Xerona De Bono, Net News.